ħabret il-mowt tal-professur Angelo Psajla, speċjalista tal-Mediċina Ġenerali. Imwieled ħaż-żabbar u għamit fl-età ta' 81 sena u kien speċjalista ta' tfal u kardiologu kliniku. Il-professur Psajla kien magħruf għal diversi interventi li jagħmel fil-qasam tal-edukazzjoni tas-saħħa pubblika, billi kontribwixxa f'għadda programmi lokali tar-radju u t-televiżjoni. Għalbosta snin preżenta l-programm Stetoskopju fuq One Radio. L-ex-deputat Marija Kamilleri irrakkontat ma' One News episodji minn ħajjet il-professur Psajla. Jiena kont naf li l-prof Psajla snilu fiż-żmien meta il-profs ukoll kien ħabib kbir tal-Perit Mintoff, bħal ħafna oħrajn kien nhar ta' sibt jitla' anke l-Għarix, aħna konna ngħidula l-klikka tal-Għarix. Barra li nirringrazzjaha dak kollu li għamel, issa naffiċċert illi ta' dak li għamel nittamaw illi kollu il-mertu mistħoq u jekk jiltaqa' mal-klikka li ħallitna tal-Għarix isellilna għalija b'mod speċjali lill-Perit. Grazzi ħafna, profs. Kienu bosta n-nies li jiftakru l-memorja tal-professur Psajla. Fosthom il-preżentatur Alfred Zammit li għal snin twil kien ikollu l-professur Psajla mistieden fil-programmi popolari tiegħu. L-lum Malta tilfet wieħed mill-aqwa professuri fil-qasam tal-Mediċina. Il-professur Angelo Psajla kien ġentlhom, edukatur fil-qasam tas-saħħa fuq ix-Xandir, kien pionier tal-edukazzjoni dwar is-saħħa fuq ix-Xandir. Niftakruh beda ma' Norman Hamilton u Joseph Grex f'sibtijiet flimkien snin ilu, imbagħad kompla għaddejb l-edukazzjoni tiegħu fuq ix-Xandir Radju Televiżjoni magħna fuq One anki fuq il-programm Kalamita, imma żgur li l-professur jibqa' il-poplu jibqa' jiftakru bħala ġentlhom u hemm ħafna nies u fejjaq ħafna nies mod speċjali fil-qasam tas-saħħa. Id-deputat Prim Ministru Chris Fern esprima l-apprezzament tiegħu għall-kontribut li tal-professur Psajla lill-qasam tas-saħħa f'Malta. Jiena lill-professur Angelo Psajla li nafu minn kont student tal-Mediċina, ġifieri aktar minn 30 sena ilu. Kien bastjun tal-kura medika f'pajjiżna, bastjun tal-edukazzjoni medika, ġifieri aħna bħala studenti tal-Mediċina kienu li kien aktar li għallimna. Bajna tal-lemmen għandu sa' li kellimtu ftit tal-ġemat ilu. Il-memorja ta' Angelo Psajla tibqa' ħajja f'ħafna tobba, f'ħafna professjonisti, imma l-aktar f'ħafna pazjenti li jafu saħħithom anke ħafna drabi l-ħajjithom lill-professur Angelo Psajla. L-altruizmu tiegħu kien waslu wkoll biex joffri l-kontribut tiegħu fl-arena politika, fej kien ukoll kandidat tal-Partit Laburista f'numru ta' elezzjonijiet ġenerali. Fil-waqt li fl-2013 jingħata ġieħ ir-Repubblika bħala rikonoxximent tal-kontribut sewi tiegħu fil-qasam tal-Mediċina u l-kura medika f'Malta. Fist-qarrija, il-Partit Laburista sellem il-memorja tal-Professur Psajla li mhux biss kien jispikka l-erf tiegħu iżda wkoll għall-mod kif dan l-erf kien jipprova jxerdu fost il-pubbliku, mod partikolari permezz tal-medja.